Mal-Partit Laburista kulħadd fejn qiegħed. Meta l-Partit Laburista tkellem dwar tnaqqis fit-taxxi, naqqas it-taxxi u hekk se jerġa' jsir fil-Leġiżlatura li jmiss jekk il-Partit Laburista jingħata l-fiduċja. Sostna dan id-deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit tal-Partit Laburista Daniel Mikallef meta ndirizza r-Rally Team Malta qabel il-Prim Ministru u mexxej Laburista Robert Abela fin-naxxar. Il-perit Mikallef qal li tant kemm il-Partit Laburista kien preparat li ftit wara li tħabbret l-elezzjoni, il-partit mar quddiem il-poplu bl-ewwel prioritajiet tiegħu. Iżda deputat mexxej qal li fil-ġranet li ġejjin hemm ħafna iżjed xi jitħabbar. Magħna n-nies intom tafu fejn qegħdin, tafu li dak li nwiedu għax nafu li jista' jsir, tafu li dak li nwiedu għax hemm ir-rieda li jsir. U l-prioritajiet il-ġodda tagħna huma l-prioritajiet il-ġodda tagħkom. U jekk kemm inħaseb li dak li kellna xi nħabbru tħabbar, ngħidilkom fadal ħafna u ħafna x'naqsmu magħkom fil-ġranet illi ġejjin. Mikallef wieġeb għad-dikjarazzjoni ta' Bernard Grech li waqgħet ċentru nazzjonali Laburista. Nafu li tixtiequ li ma neżistux. Kemm il-darbet tuha imma dal-moviment waqqaf aktar minn mit sena ilu minn missirijietna. Kellu kollox u l-kulħadd kontrih u baqa' hemm u għadu għaw u ser jibqgħu. U la ta' qablek Bernard Grech u la inti u laqqas ta' warajk muħajħottu dal-moviment għax dal-moviment huwa n-nies huwa intom li qegħdin hawn. Huwa intom li qed isseguna fid-djarkom. Id-deputat mexxej tal-Partit Laburista temm id-diskors tiegħu billi qal li sas 26 ta' Marzu il-Partit Laburista jrid iżhom saqajh mal-art u jkompli jaħdem sabiex jikkonvinċi aktar nies. Qabel kollox, għax f'Roberta Bel għandna mexxej li urina kemm u kapta msaħħtu fil-Maltemp li żamm pajjiż u partit magħut fil-Maltemp. Aħseb wara fil-bnazzi u t-tieni għax konna l-kol fl-imkien dak il-qofol ta' kollox kif qegħdin f'dan il-vjaġġ fl-imkien lejn is-26 ta' Marzu. Mela hija kollha kemm aħna naħdmu f'dik id-direzzjoni.